F'kummenti lil One News, l-ekonomista Karl Farrugia jgħid li kieku kien bil-għaqal il-gvern se għal din ir-reċessjoni. Ma nistax nevitawha. Stajna nil-qawla aktar mill-qajna, stajna flok noqogħdu flok iġġelu il-European Union tedinna biex innaqsu 40 miljun euros mill-budget tagħna, stajna mill-ewwel ma żdidniex il-budget. Ma' One News Karl Farrugia jgħid li l-problema ta' deficit ilha ġejja, iżda l-gvern baqa' m'għamel xejn. Il-problema ta' deficit ma qaletx issa, il-problema ta' deficit qalet meta il-mewġ kien favur tagħna, ir-riħ jonfaħ minn wara u aħna sejrin tajjeb, ma tajniex każ esaġerajna, iffangajna biex niftehmu. Karl Farrugia jgħid li l-gvern ma kienx kapaċi jikkontrolla l-ispiża rikorrenti. M'għandux il-ħila l-gvern jikkontrolla l-ispiża rikorrenti. Minflok ilaqqas l-ispiża rikorrenti, ilaqqas mill-ispiża kapitali. U hemm huwa l-ħażin. Jitkellem dwar kif il-prioritajiet ħżiena ta' dan il-gvern setgħu waslu għal din ir-reċessjoni. Insemmi biss it-toroq. Ma nafx kif aħna nippreferu li jkollna parlament ġdid milli ma jkollna toroq tajbin. L-effett li jkollu biex nirranġaw it-toroq tagħna fuq l-ekonomija tal-pajjiż huwa 6 darbiet iżjed minn dak li jkollu il-bini tal-Parlament. Minkejja li kien bis-sissa li smajna bis-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna, Karl Farrugia jgħid li l-ekonomija Maltija ilha sejra lura minn nofs is-sena li għaddiet. Fl-aħħar 3 xhur inżilna. Meta għaddejna s-sena kollha, rajna li s-sena kollha kienet pożittiva u tajjeb, imma trend kienet għan niżla.